بشارة طيبة بشارة هيليا للفايرين فرج وسليم هلسي لليم ياسرين لسبيرتو talmulei et istri fui hanati shida hayatat wemini istifni l'awatio bishin shandar kulli mekin lisbah ahbar hisalnata Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzja lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżies illum dil-Quddisa qegħdin nofruha għar-Roħ Franġisk Merċieqa, magħruf fostna bħala French tal-Alb. U biex nitħejjew tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int Mgħallem tajjeb tagħna, mulej ħnina. Int Raj tajjeb tagħna, Kristu ħnina. Int Sultan ħanin tagħna, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna, biwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żogħżija mġedda ta' ruħu biex kif sabbaħtna u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni, hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien mill-ewiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-folla tal-Filippin qamet kontra Pawlu u Sila. Il-maġistrati iċċartulhom ħwejjiġhom u ordnaw li jsawtuhom bil-bsaten. Wara li tawhom xeba sewwa, tefgħuhom il-ħabs u taw ordni lill-assisa biex iħarsuhom tajjeb. Kif irċiev ordni bħal din l-assis tefagħhom il-ħabs, il-ġewwa ned u qafilhom saqajhom f'ċib tal-injam. Għal ħabta ta' nofs il-lejl, Pawlu u Sila bdew jitolbu jifaħru l-Alla bl-innijiet u l-ħabsin jisemgħuhom. F'daqqa waħda sar terremot kbir li s-sisien tal-ħabs teżżu. Minnu fih il-bibien kollha nfetħu beraħ u nħall l-irbid ta' kulħadd. Kif l-assis tembaħ u ra il-bibien tal-ħabs miftuħa beraħ, silet is-sejf u kien se jneħħi ħajtu b'idejh għax tħajjar li l-ħabsin kienu ħarbu. Imma Pawlu għajad bleħenoli u qallu: tagħmel ebda ħsara lilek innifsek għax aħna l-koll hawn. L-assis talab id-dawl, daħal jiġri u mried bil-biża' inxteħed f'riġlejn Pawlu u Sila. Imbagħad ħarġhom barra u qalilhom: Sinjuri, x'għandi nagħmel biex insalva? Huma weġbuh: emmen fil-mulej Ġesu u s-salvint u l-familja tiegħek. U ħabrulu l-kelma tal-mulej lilu u lil dawk kollha li kienu f'daru. Dak il-ħin stess bil-lejl l-assis ħadhom miegħu, ħasslilhom iġrieħi u bla telf ta' żmien tagħmmetu u nislu kollu. Imbagħad tellaħħom id-dar tiegħu, għamlilhom mejda u ferraħ man-nies kollha ta' daru tal-li kien hemmen falla. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla.
Il-leminija tiegħek mulej is-salvani. Nroddok ħajl mulej b'qalbi kollha, għax int smajt kliem fommi, quddiem l-Alla irritranni, b'wiċċi fl-art nixtaħed quddiem is-santwarju tiegħek. Nroddlok ħajra t-tieba u l-fedeltà tiegħek, għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħlek int weġibtni, kattar li l-qawwa f'ruħi. Il-leminija tiegħek is-salvani, il-mulej żomm kelmtu miegħi, it-tiba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem, la titlaqx emil idejk. Mulej, il-leminija tiegħek is-salvani. Alleluja, alleluja. Nibatilkom l-Ispirtu tal-verità jgħid il-mulej, u wassalkom għal verità kollha. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Issa sejjer għand dak li batni, u ħadd minnkom ma jsaqsini fejn sejjer, imma xedtilkom dan, qalbkom intliet bin-niket. Madankollu ngħidilkom is-sewwa, jaqblilkom li jien immur, għaliex jekk ma mmurx id-defensur ma jiġix għandkom, imma jekk immur nibatulkom. U meta huwa jiġi, juri lid-dinja li għandha żball dwar id-dnub, il-ġustizzja u l-ġudizzju. Id-dnub billi huma ma jemmnux fija, il-ġustizzja filli jien sejjer għand il-missier, u intom se tarawni iżjed. Il-ġudizzju filli l-prinċep ta' din id-dinja huwa ġa ikkundannat. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Il-qari tal-lum ikompli laqana mal-esperjenza tal-Knisja tal-bidu. U llum nintaqgħu ma' dan ir-raġel li kien jaħdem il-ħabs l-assis li ra miraklu bajnejh. Però minħabba l-fatt li l-Apostli Pawlu u sieħbu Silwa baqgħu hemm ma ħarbux, din kienet opportunità għal dan l-assis biex isalva. Beża l-ħajtu. Però mbagħad meta ltaqa' verament ma' Alla, dan il-biża' telaq minn fuqu u ikkonverta. Li ma' konverżjoni ġabet ferħ, għax kif jgħidilna l-istess qari, ikkonverta u l-familja tiegħu u wara għamel festa. Issa din il-festa għaliex tiġri? Din il-festa ġrat u din il-qawwa ta' dan l-assis kienet għaliex kien mimli bl-Ispirtu Santu. U Ġesu jagħtina indikazzjoni oħra fil-Vanġelu tal-lum. Jgħidilna madankollu ngħidilkom is-sewwa jaqblilkom li jiena mmur, għax jekk ma mmurx id-defensur ma jiġix għandkom, imma jekk immur nibatulkom. Ġesu jibatilna dejjem lill-Ispirtu Santu. U l-Ispirtu Santu mill-banda l-oħra jibatilna dejjem lil Ġesu. Fil-fatt nafu li hemm il-pjan tal-missier kien permezz tal-Ispirtu li niżel li tnissel Ġesu. Issa Ġesu riġa sejjer għand il-missier biex jibatilna l-Ispirtu ħalli dan l-Ispirtu jkompli jwellet lil Kristu permezz tiegħu permezz tiegħek. U b'dan il-mod bil-qawwa ta' dan l-Ispirtu bħal Kristu, kull wieħed waħda minna jitgħallem jagħmel ir-rieda tal-missier. Hekk minn hawn ftit ġranet oħra jekk Alla jrid nibdew in-novena tal-Ispirtu Santu. Ejjew nibdew u nkomplu nitolbu l dan l-Ispirtu jinżel fina kif biex rajna fil-Vanġelu tal-ħadd l-għadda, aħna li tgħammidna bl-ilma, nitamdu wkoll issa
bil-magħmudija tal-Ispirtu. Hemm differenza kif rajna fil-qari tal-ħadd l-għadda. Flimkien ma' dan, il-Vanġelu tal-lum jgħidilna u meta jiġi l-Ispirtu Santu, nindunaw jidhru l-iżbal dwar id-dnub, il-ġustizzja u l-ġudizzju. U jgħidilna x'inhuma Ġesu. Jgħidilna li jekk aħna nirċievu l-Ispirtu Santu fina nindunaw b'dawn it-tliet affarijiet. Nindunaw bid-dnub. Id-dnub x'inhu jgħidilna Ġesu? Li ma nemmnux fih. Għax fl-aħħar mill-aħħar dak huwa d-dnub tagħna, l-akbar dnub li nistgħu nagħmlu, li ma nemmnux f'Ġesu. Għax jekk ikollna l-fidi fih, anke l-istess dnub josfor fix-xejn. Allura twemmin fih. Imbagħad jgħidilna xi ħaġa oħra. Jgħidilna l-ġustizzja fil-li jien sejjer għand il-missier u intom se tarawni iżjed. Il-ġustizzja Ġesu jenna nikbru fija kif qed jindikalna hawnhekk jekk aħna niftakru fid-dar li għandna fis-sema. Kieku kull wieħed waħda minna jaħseb dan l-għana ħari tal-bniedem li jingħaqad malla fis-sema u li wara din id-dinja hemm ħajja oħra, b'mod awtomatiku ikun hawn ġudizzju fid-dinja. Araw l-inġustizzji li għandna. L-inġustizzja xi ħadd jew xi wħud iridu jaħkmu minn għalihom bid-dritt minn fuq dar l-oħrajn bħalli kieku ser jgħixu għal dejjem. Taqta' dik u tara naraw kif il-ġustizzja isseħħ aktar fina u permezz tagħna. Allura dan hu d-don li jtina l-Ispirtu Santu. U jekk naraw xi wħud li huma maħkumin minn dan l-ispirtu tad-dinja, l-ispirtu ta' inġustizzja, ejjew flok ingergru fuqhom, nistgħu wkoll nitolbu għalihom biex l-Ispirtu jinżel fihom biex iqumu mir-raqda li qegħdin fija. U s-sens ta' ġudizzju. Il-ġudizzju fil-prinċep ta' din id-dinja huwa ġa ikkundannat. Jekk ikollna dal il-ġudizzju tal-Ispirtu Santu, nindunaw li l-ħażen fl-aħħar mill-aħħar organizzat kemm hu organizzat dejjem u tellif. Għax Kristu rebħu darba għal dejjem. Il-ħażen jolli ftit ras u għal ftit imma mbagħad dejjem jispiċċa mdejjaq u frustrat. Għalhekk jew nitolbu l-Mlej jkompli jibgħat fina dan l-Ispirtu tiegħu biex aħna wkoll ikollna nindunaw bl-iżbal tagħna dwar id-dnub kif qalilna l-qari, ikollna aktar sens ta' ġustizzja u ġudizzju. Nitolbu fi skiet. Bejjew is-saħut il-eżis irresqu talbna l-missierna tas-sema li dejjem jismana. Jew nitolbu għall-Papa l-isqfijiet tas-saċerdoti, għal dawk kollha involuti b'xi katekeżi fil-Knisja, anke dawk involuti fil-katekeżi b'mod virtwali permezz tal-internet. Jew nitolbu wkoll għal dawk kollha li qed jisemgħuna bir-radju, bit-televiżjoni, bil-midja. Jew nitolbu għal dawk fostna l-aktar għaddejjin f'diffikultà. Nitolbu wkoll għal morda għal dawk li qegħdin jieħdu d-deċiżjonijiet fil-pajjiżi kollha dwar il-coronavirus, u jew nitolbu wkoll għal dawk kollha li qegħdin jieħdu ħsiebhom u għal dawk li huma f'pajjiżi żvantaġġjati għal tagħna. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Spiritu Addis tal-Mule, dawa lil-muħna, lil-qalbna bismi, kuna lina ser, milja ta' kull fe,
Itolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mejdejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu. Ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għid jgħanqluna dejjem ħalli raddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bl-għeda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xiraq tas-sew ta' jibtaġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu u l-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. U waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bl-għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola ta' smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxibli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr tal id-dixxibli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fi Franġisk Merġija, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-kol nitolbuk, għad lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Spiritu għaddis tal-mulej, dawa li l-muħna li l-qalbna bizmi, kuna li nasser milja ta' kull fer, għawi li l-ruħna Spiritu tal-paċi tal-erf, għallimna nħobbu u nafru bl-arbin, ġeddet wiċċi l-art fejja minna l-mart, fejja ħina mulej. Bej wissa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bija ċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u ħejjuna għallena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Jekk infakrukom li għada għandna l-erbat tal-Madonna ta' Pinu, għada t-tielet erba', infakrukom li x-xandirit kollha qegħdin ikunu għal benefiċċju tagħkom fuq il-Facebook u l-YouTube tad-Djoċesi u ta' Pinu.
Għalhekk ix-xandiriet ser ikunu hekk għada filgħodu 8:30 qudiesa bil-ħsieb tal-ġurnata. Imbagħad fil-għaxija ikollna r-rożarju fis-6 ta' filgħaxija rrekordjat mit-tfal, fis-6:30 il-qudiesa biħsieb, wara eżatt ikollna l-adorazzjoni li adorazzjoni għall-ħabta tas-7:30 ta' filgħaxija bit-talb ta' filgħaxija u l-barka sagramentali. Il-Knisja mbagħad tkun miftuħa minn wara d-9:30 ta' filgħodu sal-ħabta ta' 11:30 u fil-għaxija qisu mill-4 sas-6 ta' filgħaxija. Hekk min jiġi nfakrukom biex iġibu magħkom il-maskla u żommu d-distanzi kif indikat, kif immarkat fil-Knisja stess. Il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku il-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Wissejjew nduru lejn Omna Marija llum ukoll kif għedtilkom fil-bidu tal-Qudies għall-anniversarju ta' French tal-Arb, għalhekk jew nitolbu t-talba li French kien jitlob u li ħeġġeġ ħafna biex tikber d-devozzjoni li talbitna omna stess minn dan is-santwarju. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Spiritu qaddis li ħlaqna, ejja lil moħda u lilna, jimla bil-grazzja tiegħek il-qlub li int ħlaqtilna. Int l-akbar don ta' Alla li tieqaf dejjem magħna. Għajn ħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Int qassam seba' doni, int li til-Eminija, tal-Missier minnhom wieħed, fik blerf nilsna monija. Ixel bid-dawl is-sensi, kebbest il-ħlub li mħabba, u saħħaħdan ġisimna bil-mart li fih jitrabba. Bot minna żom